Min mhux meritevoli għall-ażil u min iwettaq reat kriminali mhux se jibqa' f'pajjiżna. Saħaq dan il-Prim Ministru Robert Abela waqt li wieġeb il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti fi sfond tal-ħtieġa li jkompli jsiru riformi neċessarji li jagħtu lill-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea l-għodot kollha meħtieġa biex jitrattaw l-isfida tal-migrazzjoni. Dr. Abela qal li din il-ħidma hi kruċjali biex tingħata l-protezzjoni lil min verament ikun ħaqqu, iżda jiġi assigurat li dawk li ma ħaqhomx l-ażil ikunu ritornati lejn pajjiżhom b'mod effettiv. Fuq l-immigrazzjoni irregolari, min huwa meritevoli tal-ażil jibqa' hawnhekk sakemm ma jagħmilx reati, min mhuwiex meritevoli jrid imur lura lejn pajjiżu. Jiena ċar illi min iwettaq reati ġewwa pajjiżna awtomatikament jiġi deportat. Dr. Abela spjega li bis-saħħa tal-ħidma tal-Forzi Armati ta' Malta fl-aħħar snin minn 3400 immigrant irregolari li daħal f'pajjiżna fl-2019, is-sena li għaddiet dan in-numru naqas għal 238. Dan anke minkejja li numru ta' persuni fosthom l-eks Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Pawlu Borġ Olivier qed jippruvaw ixekklu din il-ħidma e kif intalab biex iressaq il-provi wara deċiżjoni tal-Qorti tal-Appell biex juri li qed jitkellem f'isem madwar 50 immigrant f'kawża kontra l-Prim Ministru, l-Ministru għall-Intern Byron Camilleri fost oħrajn. Pajjiżna jista' jiftaħar li kull meta kien hemm bżonn ħareġ barra l-ibħra territorjali. Mijiet ta' mil barra minn pajjiżna u nirringrazzja l-Forzi Armati biex jisalva l-ħajjiet. Filwaqt li ħadd ieħor joqgħod komdu fuq is-sufanji kritika, il-Forzi Armati ta' pajjiżna joħorġu hemm barra u jsalvaw il-ħajjiet ta' tfal, ta' trabi, tommijiet, ta' missirijiet, ta' persuni li jeħtieġilhom li jiġu sokkorsi. Sa dan it-tant il-Prim Ministru kundanna tattiċi moqżiża tal-Oppożizzjoni u ta' dawk kollha li jimmilitaw fil-Partit Nazzjonalista kontra kull min jipprova jgħin lill-Partit Laburista u rimarka li bl-emenda tal-inkjesti maġisterjali li daħħal dan il-Gvern dawn se jieqfu. Kull min imiss mal-Partit Laburista il-esti ruħu għall-inkjesta maġisterjali tal-privat. U għalhekk kienet meħtieġa riforma li għamilna biex dat tip ta' abbużi jieqfu u jieqfu darba l dejjem il-proċess ġudizzjarju.